Inwedkom it-trasparenza f'kull deċiżjoni li nieħu. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt attività politika f'Ħalqormi li għalija attendit folla kbira ta' nies. Il-Prim Ministru qal dan brabta mal-konċessjoni tal-Isptar San Luqa, Keringrek u l-Isptar Ġenerali Tgħawdex lil Stewart Healthcare, fejn ħabbar li twaqqaf kumitat sabiex issir evalwazzjoni indipendenti li għandha tistabbilixxi il-fatti kollha. Il-Prim Ministru qal dan fl-isfond tal-isfida mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija biex jieħu deċiżjoni dwar dan il-ftehim. Deċiżjoni li iżda kienet diġà ttieħdet mal-mument li l-Prim Ministru Abela ġie fdat bit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Dr. Abela spjega kif fost oħrajn dan il-kumitat se jkun qed jinkludi fih lis-Segretarju Permanenti Ewlieni fih dan il-Ministeru tal-Finanzi Alfred Camilleri. Kumitat magħmul mill-Ministeru tas-Saħħa, magħmul mill-Ministeru tal-Finanzi, magħmul minn persuni oħra illi jafu dan il-każ, magħmul minn tim legali illi battilhom messaġġ. Jien irrid illi tuni stocktake tas-sitwazzjoni kollha. Irrid inkun naf il-fatti kollha kull ftehim illi ġie ffirmat dwar dan il-każ biex imbagħad inkunu nistgħu nieħdu deċiżjoni. Dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet f'pajjiż serju. Il-Prim Ministru Abela qal li d-deċiżjoni dwar dan il-ftehim se tkun qed tittieħed fit-tmiem din l-evalwazzjoni fil-ġimgħat li ġejjin u se tkun ibbażata fuq 4 prinċipji. Deċiżjoni skont l-aqwa interess tas-saħħa f'pajjiżna, deċiżjoni skont l-aqwa interess tal-pajjiż. Deċiżjoni, anzi hemm it-tielet kriterju, li finanzjarjament tkun tagħmel sens għal pajjiżna. Dawk huma l-kriterji. U r-raba' ħanżid anzi r-raba' kriterju l-integrità u l-onestà u t-trasparenza f'kull deċiżjoni li se tittieħed. Il-Prim Ministru Abela semma wkoll id-deċiżjoni responsabbli tal-kap tal-Oppożizzjoni aktar kmieni din il-ġimgħa li ma jiġix ikkonsultat aktar dwar il-ħatra tar-regolatur għal programm ta' ċittadinanza b'investiment. B'din id-deċiżjoni, il-Prim Ministru qal li Delija abdika mir-responsabbiltajiet tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni li obbligawh joffri l-opinjonijiet tal-Oppożizzjoni fuq materjal importanti għal pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li deċiżjonijiet xorta se jibqa' jħodhom u se jkun qed iżomm dan il-programm. Qal ukoll li jekk ikun hemm bżonn il-programm jiġi rivedut biex jissaħħaħ u jibqa' jħalli l-ġid lil pajjiżna. Fejn hemm bżonn li nagħmlu reviżjoni tal-mod kif jaħdem il-programm, se nagħmlu reviżjoni. Mhux biex inneħħu l-programm imma biex inkomplu nsaħħu l-programm. Dik id-differenza ewlenija llum bejn iż-żewġ partiti. Il-partit tagħna, il-gvern tagħna li jemmen li għandu jibdel biex ikompli jsaħħaħ għal partit li l-bidla li jieħib tfisser li jkisser. Il-Prim Ministru spjegaw ukoll kif id-deċiżjoni għaż-żamma ta' dan il-programm li fl-aħħar snin ħalla iktar minn 830 miljun euro f'kontribuzzjonijiet għal pajjiżna waslet ukoll wara r-reazzjoni pożittiva min-naħa tal-Kamra tal-Kummerċ wara laqat mal-Gvern fejn fihom ġie diskuss dan il-programm. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.